pass il qudiem u 10 lura. Għallu dan il-moviment graffiti permezz ta' stqarrija fuq Facebook, brabta ma' deċiżjoni li ttieħdet minn Kunsill Nazzjonalista tal-Mosta sabiex irreġġa' lura deċiżjoni li tibda tinfetaħ il-Pjazza tal-Mosta għad gawdija tal-pubbliku fit-tmiem il-ġimgħa. Biex bekk mill-ġdid tresqet riżoluzzjoni mill-istess Kunsill Nazzjonalista biex iġib il-pjazza għall-użu tal-vetturi biss il-ġimgħa kollha. Intqal li din id-deċiżjoni xprunata fost oħrajn mis-Sindku Joe Gatt qed terġa' tipprijoritizza l-aċċess esklusiv għall-karozzi. Moviment graffiti faħru l-inizjattiva li kienet ittieħdet minn Kunsill Lokali Laburista dak iż-żmien immexxi mis-Sindku Chris Grech fejn qalu li l-familji żgħażagħ u tfal kienu qed jidraw u jgawdu l-pjazza kif kienet oriġinarjament intenzjonata. Żidu jgħidu li l-Kunsill tal-Mosta jista' jservi ta' eżempju billi minflok jeqred din l-inizjattiva ifassal pjan b'soluzzjonijiet ġodda għall-immaniġġjar u l-ippjanar. Fil-fatt żidu jinnotaw l-ipokrezija tal-Partit Nazzjonalista li jħambaq u jinsisti fuq l-ambjent imma mbagħad jagħmel mod ieħor. Minħatjaw il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet qal li minkejja li għall-bidu kien xettiku dwar din l-inizjattiva li kienet iddaħlet minn Kunsill Laburista xurilu, din kienet deċiżjoni tajba. Il-Ministru Bonnet appella lil kunsilli lokali l-oħra sabiex jersqu bil-proposti tagħhom sabiex dak li sar fil-Mosta jiġi replikat f'lokalitajiet oħra. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Mirjam Dalli qalet li dik proposta minn Kunsill Laburista kienet inizjattiva koraġġjuża li tisfida l-status quo. Żidet tgħid li minkejja li dan ma kienx pass faċli, dan ma jfissirx li t-tibdil m'għandux isir. Intant brabta ma dan is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia qal li jekk tiġi riveduta din id-deċiżjoni favur il-karozzi, inkunu qed inħarsu lura u mhux il-qudiem. U għażid jgħid li kulħadd jaqbel li għandna jkollna aktar spazji miftuħa fejn ir-residenti jissoċjalizzaw u tfal jilagħbu, filwaqt li stqar li huwa jaqbel li ma rreġġawx l-arloġġ lura e kif se jkompli jingħata l-appoġġ meħtieġ sabiex jiġi mfassal mudell favur in-nies. Huma żiedu jinnotaw l-ipokrezija tal-Partit Nazzjonalista li jriduha tal-paladini tal-ambjent, iżda fallew milli jagħmlu dan fl-ewwel test.